Hej, kif intom illum? Illum imislili biex nintroduċilkom il-ktib Ġejt u d-djarju fil-kantina, miktub minn Claudia Mikallef. Kapitlu 1. Ġejt, qalbi għax sar il-ħin, ħasada leħen il-mama. Ġejt tmattret waħda kbira, kienet ħobb titnikker fis-sodda filgħodu, imma dakinhar kien is-sibt u għalhekk kienet ħerqana biex tfittex tlesti ħatmur għand il-Bużnanna ċetta. Id-dar tal-Bużnanna kienet ħobba wisq, kellha dar kbira u antika. Il-bieb għoli u wiesa kien miżbuħ aħdar. Kif tidħol kont issib intrata mdaqsa. Din kienet tagħti għal ġobitħa u ġardina mimlija pjanti u siġar ta' ċitru. Fuq in-naħa tax-xelluk kien hemm il-kamra tas-salott. Kellha sufan sabiħ tal-bellus aħmar. L-amara antika kienet imżejna bruxmata vażuni u figurini. Ġejt kienet tafhom bl-amment fl-ordni li kienet tħobb tpoġġihom il-Bużnanna. Għalhekk kienet tmur għandha nhar ta' sibt biex tgħinha ftit fil-faċenti tad-dar. Mis-salott kien hemm kurutur li kien iwassal għal kumplament tad-dar. Fit-tarfnet tal-kurutur kont issib il-kċina, l-iktar kamra tfuq fid-dar kollha. Kemm kienet taf is-sajjar il-Bużnanna? Bil-kemm kienet tiflaħ timxi, imma fil-kċina ma kien jirbħilha ħadd. Erħila taħmit torti, xi kejk jew pudina. Speċjalment nhar ta' sibt, meta kienu jmorru jżuruha Ġejt u Nathan. Ma kinitx toqgħod bi kwieta sakemm tkun ċerta li t-tfal imtlew saru ħommhom bl-ikel. Ġejt ġieli kienet tħoss żaqqa se tisplodi. Imma tal-Bużnanna ħelu manna. Kapitlu 2. Dakinhar it-temp kien imsaħħab u kultant bdiet traxxax ix-xita. Madankollu il-ġurnata ta' Ġejt mal-Bużnanna bdiet bħas-soltu. X'ħin waslet sabet tistennija xarba tal-larinġ frisk maqtuħ mill-ġardina. Imbagħad bdiet taħsel u tixxotta l-platti. Sa dan it-tant għadet tirrakkonta lill-Bużnanna xi ġrala matul il-ġimgħa ta' qabel. Kellha tgħajjad ftit biex tinftiem għax il-Bużnanna ma tantx kienet għadha tisma'. Is-soltu dak il-ħin kien jasal Nathan, il-kuġin ta' Ġejt. Nathan kien sentejn ikbar minnha. Għalkemm kienu jiġu minn xulxin, il-kuġini kienu qishom ix-xemx u l-qamar. Ma kienu jaqblu f'xejn. Jane kienet kwieta u kawta. Kull ma tagħmlu bil-ħsieb u bil-qalbu. Għalkemm kienet tifla tħulija, kienet tieħu gost ħafna toqgħod weħidha għall-kwiet. L-għaxqa tagħha tintefa' f'xi rokna taqra xi ktieb u tifli l-istampi jew tikteb xi storja qasira jew anki poeżija. Istess fuq djarju li kienet tħobb iġġor magħha. Nathan naqra mqareb u l-ħin kollu jagħmel il-praspar. Jitkellem bleħenoli, jaqbes, jiġri wara l-qtates fil-ġardina u jimbex lill-Bużnanna. Kien iħobb jimbex ukoll lil Ġejt, speċjalment meta kienet tkun xi ktieb f'idejha. U int dejjem taqra? Moħħok fil-kotba, x'qed taqra hemm? Ħallik mill-istejjer, ejja ħammorru ngħixu storja aħna u nagħmlu xi avventura. Jaqgħu sibt xi arus u qed tiktiblu xi ittra ta' mħabba, kien spiss jinkija Nathan. Min jaf x'ħin kien ser jasal dakinhar Nathan u żveru. Biex issiru tafu aktar, nistidinkom itkomplu taqraw dan il-ktieb Ġejt u d-djarju fil-kantina.